Fl-aħħar rapport tiegħu għall-2017 dwar il-ħidma tad-Dipartiment tal-Gvern, l-Awditur Ġenerali għamel 192 rakkomandazzjoni biex tiżdied il-kontabbiltà fit-tmexxija. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni tal-Gvern qal li ttieħdu passi biex ġew implementati 172 rakkomandazzjoni, jiġifieri madwar 90% tar-rakkomandazzjonijiet kollha. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppubblikat ir-raba' rapport tax-xorta tiegħu, is-Sur Kutajjar spjega li r-rapport tal-Awditur jelenka 332 azzjoni li minnhom diġà twettqu 78%, waqt li l-kumplament jinsabu fil-proċess li jitwettqu. Dan huwa turija ċara li dan il-Gvern qed ikompli jagħti widen għal dak li jgħid l-Uffiċċju tal-Awditur b'kuntrarju għal dak li kien jiġri għal snin twal fil-passat fejn ir-rakkomandazzjonijiet kienu jitħallew fuq l-ixkaffa. Minnhom kull rakkomandazzjoni ħarġu 332 azzjoni. Minnhom 78% ġew imwettqa din is-sena. Oħrajn għad lilna għaddejjin fuqhom. F'rapport mill-aktar dettaljat li għati reddikont tal-miżuri li ttieħdu, is-Sur Kutajjar spjega wkoll ir-raġunijiet għaliex uħud mir-rakkomandazzjonijiet li saru ma ntlaqgħux sabiex verament ikun hemm trasparenza. Intqal kif ċerti rakkomandazzjonijiet ma ntlaqgħux minħabba żbalji bażiċi mill-Awditur Ġenerali, żbalji kkonfermati minn proċess ta' awditjar mid-Dipartiment tal-Awditjar Intern u Investigazzjoni Finanzjarja. Fosthom ġie verifikat kif rakkomandazzjoni tal-Awditur Ġenerali dwar nuqqas ta' dokumentazzjoni ma setgħetx tintlaqa' hekk kif id-dokumentazzjoni kienet disponibbli. Id-Dipartiment tal-Awditjar Intern u Investigazzjoni Finanzjarja ikkonferma wkoll l-Awditur Ġenerali kien żbaljat dwar finanzjament li jaqbes il-limiti stabbiliti u kif ukoll kuntratti ta' impjieg skaduti. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li twettqu hemm dawk dwar ġbir ta' ħlasijiet dovuti għall-użu tal-isptar Mater Dei minn pazjenti barranin u oħrajn marbuta ma' proċeduri ta' xiri. Qed ma jiskantax li il-fiduċja tal-poplu fis-servizz pubbliku fl-amministrazzjoni pubblika figuri tal-Unjoni Ewropea hija waħda mill-ogħla fl-Unjoni Ewropea, hija 18 punt perċentwali ogħla mill-medja fl-Unjoni Ewropea u tlaħħaq is-70%. Intant tal-ewwel darba din is-sena, l-Amministrazzjoni Pubblika estendiet l-eżerċizzju tagħha sabiex twieġeb ukoll rapporti oħra tal-Awditur Ġenerali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.